L-Awtorità Maltija l-Ambjent u l-Ippjanar il-MEPA tat kundizzjonijiet lill-kumpanija Wasteserv sabiex jitjieb l-operat tal-impjant ta' Sant'Antnin. Il-kundizzjonijiet ingħataw nhar il-ħamis meta l-MEPA provat permess imsejjaħ IPPC, Integrated Pollution Prevention Control, li ma permess issa se jibda jinħareġ kull sentejn. Uħud minn dawn il-kundizzjonijiet diġà bdew jiġu implementati, kif stqarr il-Kap Eżekuttiv tal-Wasteserv Tonio Montebello. Dak li qed nagħmlu la darba aħna nkunu konformi u diġà qegħdin f'ħafna affarijiet konformi mal-permess, allura t-tieni serħan tarmuh li l-operat miexi kif għandu jkun miexi. Uħud minn dawn il-kundizzjonijiet suppost kienu implementati meta nbena dan l-impjant, fosthom sistema ta' drenaġġ sabiex ikunu jistgħu jinħasslu xi partijiet minn dan l-impjant. Din ir-reception hall meta nbniet ma sarlix sistema ta' drenaġġ u allura hija diffiċli biex tinħasel u hija waħda mir-raġunijiet għalfejn l-impjant ta' Sant'Antin ikollu rieħa. F'dawn l-aħħar xhur il-kumpanija Wasteserv diġà ħadet diversi miżuri sabiex l-operat tagħha jħalli lanqas impatt l-aktar fuq dawk li jgħixu fl-inħawi. Ix-xiri ta' numru ta' containers li huma leak proof, jiġifieri li titfal materjal ġo fihom ma joħroġ ilma minnhom, u dik ġiġa naqset l-ammont ta' ilmijiet li kien ikonna madwar l-impjant f'postijiet partikolari li kienu jwaslu wkoll biex ir-rieħa tkompli tiżdied iġibu d-dubbien. Dan ukoll jiġduh in-nies li joqogħdu fil-madwar. Kwa taħassew id-differenza. Dan nista' ngħidu jiena minn numru ta' complaints li rċevejna s-sena l-oħra kompert ma rċevejna dis-sena. Montebello jiġħad ukoll xi rapporti li deru fuq ġurnali lokali li jgħidu li minn ġol impjant ta' Sant'Antnin joħorġu gassijiet li jniġsu. F'Sant'Antnin ma jsirx ħruq, allura qatt ma jista' jkollok diossina tiġi prodotta. Sabiex jiġu evitati li rwejjaħ mill-impjant ta' Sant'Antnin, fi żmien 6 xhur il-kumpanija Wasteserv se tikkummissjona apparat apposta. Hemm equipment partikolari dak li jissejjaħ Regenerative Thermal Oxidizer, RTO for short, li dan ġie installat 5 snin ilu però qatt ma ġie commissioned mill-kuntrattur. Dan kollu se jassigura arja aktar nadifa u inqas inkonvenjent għar-residenti tan-naħa t'isfel ta' pajjiżna.